Fid-diskors tiegħu il-kap tal-oppożizzjoni Lawrence Gonzi ddeskriva dan il-bagit bħala parti mill-patrimonju li l-Partit Nazzjonalista ħalla lill-pajjiż. Tkellem dwar dak li huwa ddeskriva bħala suċċessi ta' gvern preċedenti. Lawrence Gonzi qal li hemm qbil dwar l-implementazzjoni ta' dan il-budget u żied jgħid li l-oppożizzjoni li huwa l-kap tagħha ser tkun waħda kostruttiva u taġixxi fl-aħjar interess ta' pajjiżna. Tant li ħadet id-deċiżjoni li tivvota favur dan il-budget, deċiżjoni li turi maturità politika. Stqarr li din ser tiġri għall-ewwel darba fl-istorja politika ta' pajjiżna. Ftit tal-ħin wara iżda il-kap tal-oppożizzjoni Lawrence Gonzi qal li dan il-budget illi l-qafas tiegħu kien ippreżentat f'Novembru li għadda kien ta' kulur blu. Dan il-budget li kellu meta publikat kulur blu ukoll, però kien blu ftit iktar ċar mill-blu li għandna fid-dokumenti li ġejna ppreżentati bih. Huwa spjega li dawk li votaw kontra dan il-budget 4 xhur ilu issa ippreżentawh. Lawrence Gonzi saħaq li l-oppożizzjoni ser tkun qed tikkopera mal-gvern għall-ġid komuni ta' pajjiżna. Il-gvern ngħidulu l-inna ser issibna miegħek f'dak kollu li pajjiżna ser ikollu bżonn biex inkomplu nibnu fuq it-tajjeb li ħallejna warajna. Lawrence Gonzi kompla billi qal li issa jispera li s-suċċessi ta' dan l-aħħar 5 snin gvern ġdid ikun kapaċi mhux talli jkompli fuqhom iżda talli jaqbiżhom.